Ġiet imħabbra skema ġdida li titratta r-reviżjoni tal-kirjiet kummerċjali u r-rikonoxximent tal-istess kirjiet. Dan sabiex ikunu indirizzati n-numru ta' kirjiet kummerċjali mal-awtorità tal-artijiet li skadew jew waslu biex jiskadu. Il-liġi kienet tgħid li ġala darba kirja tiskadi il-prezz tal-proprjetà trid issir permezz ta' stima minn perit. Din l-istima peritali kienet tara l-valur kummerċjali u kienet waslet biex il-kirjiet kienu ser jiżdiedu b'mod esaġerat. Il-gvern għalhekk ħass li minħabba s-sitwazzjoni tal-lum minħabba l-pandemija u l-fatt li dawn huma ħwienet żgħar li ma jaffordjawx iħallsu kirjiet kbar ħafna għandha tinstab soluzzjoni ta' bilanċ. Il-Ministru għall-Ekonomija u l-Industrija Silvio Xkembri spjega kif illum din l-iskema ser tkun qed tagħti nifs ġdid u serħan il-moħħ lin-negozji żgħar. Fil-konferenz l-aħbarijiet il-Ministru Xkembri ta' rendi kont ta' żdidiet li mingħajr l-iskema dawk li jikru kien ser ikollhom iġorru. Fost l-oħrajn ħanut fis-Siġġiewi kien ser jara żieda fil-kera ta' 255%. Ħanut f'Bormla kien ser jara żieda ta' 3221%. Din l-iskema hija limitata għal dawk il-kirjiet li skadew qed jistennew tiġdid u dawk li ser jiskadu sas-sena 2023. Il-kirjiet permezz tal-iskema ser jingħataw estensjoni sal-1 ta' Ġunju 2028 bżieda ta' 5% fil-kera fis-sena. Dan fil-waqt li dawk li diġà aċċettaw il-kirja u bdew iħallsu l-kirjiet bil-prezz rivedut ser ikunu qed jingħataw rifużjoni tad-differenza. Dawk il-kirjiet li ġew aċċettati diġà u bdew jitħallsu iżda jiskadu wara l-1 ta' Ġunju 2028 għandhom żewġ għażliet, jew li jinżamm dan il-kuntratt ta' kirja l-ġdida jew li jiġi aċċettat li tidħol fl-iskema u din il-kirja tintemm fl-1 ta' Ġunju 2028. Il-Ministru Xkembri spjega wkoll kif meta ġenitur li fuq tkun il-kirja imut u l-kirja tkun trid tgħaddi fuq l-uliet dawn ukoll jidħlu għal din l-iskema u l-kirja tiżdied biss b'5% fis-sena u mhux skont il-prezz tal-istima li jagħmel il-perit. Silvio Xkembri spjega li għandek il-fuq minn 400 negozju li ser ikunu qed igawdu minn din l-iskema. Spjega kif din hija skema li tiggarantixxi li f'dan iż-żmien ta' pandemija l-ekonomija f'pajjiżna tkompli tikber anke permezz tan-negozji żgħar f'pajjiżna. Dawn l-aħħar sena u nofs sentejn meta faqqat il-pandemija rajna gvern li kien proattiv u għen ħafna lill-familji u lin-negozji. Fl-istess ħin ridna naraw kif l-attività ekonomika inkomplu ngħinuha ħalli eventwalment tkompli tikber kif fil-fatt qegħdin juru ċifri. Dan ma jsirx b'kombinazzjoni, ma jsir billi jkun hemm ħafna ħsieb u naraw li nkunu nistgħu nindirizzaw ukoll iċ-challenges li għandna qudiemna. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità tal-Artijiet Robert Vella stqarr kif dawk eligibbli ser tkun qed tintbagħtilhom notifika bl-informazzjoni kollha dwar din l-iskema u kif huma ser ikunu qed igawdu. Għalissa ħadd m'għandu għalfejn jagħmel xejn, speċjalment dawk li jidħlu direttament fl-iskema ħajġu notifikati b'ittra u bl-invoice il-ġdida ħajkun hemm spjegazzjoni għal xiex qed issir din l-iskema u kif ħadd taffettwhom b'mod pożittiv. Dwar ir-rikonoxximent tal-eredi f'kirjiet ta' postijiet kummerċjali stqarr kif din l-iskema ser tkun qed tgħin lilhom ukoll. Robert Vella qal kif ħafna drabi ikun l-eredi stess li jitlob lill-awtorità sabiex il-kirja tgħaddi għal fuqhom.